Wara jumejn sħaħ il-Prim Ministru kiser is-silenzju dwar il-każ serju li seħħ fil-Ħamrun u li ħalla żewġ Sirjani feruti. B'Roberta Bela jgħid biss li ħadd mhu se jiġi permess jagħmel ġungla fit-toroq tagħna filwaqt li tefa' pis fuq il-ġudikatura l-imħalfin u l-maġistrati sabiex jibagħtu messaġġ ċar. Għalkemm imkien ma qal se jagħmel biex tiżdied is-sigurtà fil-pajjiż, stqarr biss illi se jagħti uniformi ġodda lill-Pulizija. Ħadd mhu se jiġi permess illi jagħmel xi ġungla fit-toroq tagħna. Kulħadd, kull ċittadin li jgħix f'dan il-pajjiż, kull persuna li tgħix f'dan il-pajjiż għandha id-dritt li tgħix fil-kwiet u fis-serħan il-moħħ ta' dara. Fl-intervista li kellu s-sibt fuq ir-Radju Laburista, Roberta Bela insisti li se joffri serħan il-moħħ lil dawk kollha li qed jilmentaw dwar is-sigurtà fil-lokalitajiet. L-ewwel u qabel kollox iċ-ċittadini tagħna jkollhom serħan il-moħħ. Il-Prim Ministru qal ukoll li l-Gvern se jippreżenta d-dokument ta' qabel il-baġit fil-ġimgħati li ġejjin għalkemm fl-ebda ħin ma qalx tip ta' għajnuniet ġodda qed jaħdem fuqhom il-Gvern sabiex iwieżen il-pis ta' l-għoli tal-ħajja. Stqarr biss illi l-inflazzjoni mhix estranja għal pajjiżna. Roberta Bela tkellem anke dwar l-Ermalta u stqarr li hemm ħafna xogħol xi jsir u insista li pajjiżna se jibqa' jkollu linja nazzjonali tal-ajru għalkemm ma ċaħadx li se jagħlaq l-Ermalta u jiftaħ kumpanija oħra minfloka. Tant li tkellem dwar dak li hu sejjaħ bidliet illi hemm bżonn isiru.